danua tifel u xverajdinna Sander. Danua tifel bħalma min jaf kima u mijiet minnom Malta, fil-sens li jitwielet u l-mami tijaw għal-raġuni uħra ma kunx tista t-tih il-bresfe fil-kassa da tifel edin taraw l-mami tijaw mietet. Mietet. Iġvir ma setaw xijatu l-ħalib tal-om direttament. Għax ma jkollomx. Dana ġifiri mejjed bil-ġuħ, jider mejjed bil-ġuħ. Mux tal-li jek bis, tal-li peress il-mandon xluz biex jishtru dak li għana jidulu minna li formula milk, tajjeb, dawtu ilma bit-sokkor. Għax dakem, jew dakem, meta rajnieħ, int l-reazzjoni tijak tkun tajt, ma kif jistajkun, ma għax formula milk fejedin, ma għax assolutament. Għanna li huwa expensive ħafna, fil-fat, minna li ma enġi kontu għek. Għed nejdu, ma kemm jista' jkun li hu expensive dal-formula milk. 50 euro, konna xtrajnilu il-formula milk għal siċċur, imma xkonna hemm aħna. Ekku, ekku għal siċċur. Kemm hemm iktar tfal bħalhom. U għalla jbierek hekk naraw daqsxejn wara li ntaqa' magħkom il-Maltin li għejntu lilu li tfal oħra, hemm hu orfin għalla jbierek. Jek naraw kif kien, qed naraw kif kien u kif inhu llum Alla jbierek. Jekk tittal iktar videos ta' Xarabank, għafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlilna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkun minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellgħu video ġdid, għafas subscribe.